قبلهم على اليد jgħidu xjuq u jgħidu tfal, viva l-jiem tal-karnival. Zom, da il-karnival mux il-Halloween ta' Ja, mux xorta tista tilbesa Halloween fil-karnival tista tilbesa l-lum il-ġurnata tista tilbesa l-trit għax qabel ma kien hemm il-liġi li tneħħiet, ma stajtx eżempju tilbes jiena patrijiet, sorrijiet ta' Ġesu fost l-oħrajn eżempju. Vera, kienu jarrestawk jew? Kienu jarrestawk mela. Jien propjament bejda l-kostum kont se nilbes jew inkella taxxa xi xin liebes. Jien naf. Ta' priġunier. Priġunier x'għandek ta' priġunier? Priġunier li qed jaqra. X'jaqra? Forsi tispiċċa s-sentenza. Ġvujtaġ li isma' kont qed titkellmu li tista' tilbes li trid sewwa. Veru. Imma xorta jista' jkun hemm in-nies li jieħdu għalihom. Hekk tkun libesta xi ħaġa. Jekk kun priġunier u jgħidulek isma' x'inhi l-aħħar ikla li tixtieq qabel tmur? X'tiekol? Ma għana mux fuq il-karnival nitkellmu kif. Imma x'issaqlibt? Ora, kieku hekk biex nilab il-logħba miegħek, kieku ħobża biż-żejt tqarmeġ dik. Mela jiena ħammur daqsxejn fejn l-anzjani, id-dejkers. Imma inti x'tiekol kieku? X'tiekol inti kieku? Jiena pastart u affarijiet hekk kieku niekol. Għala. Għax dawk. Boring bħala ikla biex Ma inti ma tittara il-ħsieb waraha, fimt? Il-ħsieb tittara inti. Għaliex dawk jekk nikolhom issa li għadni ħaj noqtol in-nies. Allura tiġi reverse thinking qed tifhem. Mhux se tifhem. Tolhom flok joqtlu. Qiegħed iż-Żurrieq u bħalma nagħmlu kull ġimgħa qiegħed id-Day Center u ħaniskopri l-anzjani taż-Żurrieq kif ħajċċelebraw u kif qed jiċċelebraw il-karnival. Anka reħata ħajkellet inxom. Sinjuri, nilqawkom għall-isfilata tad-Daycare Center taż-Żurrieq. Beato fra le donne. Namaste. Ara Little Red Riding Hood. Mux Little Red Riding Hood issa. Issa xejħa. U tista' tgħidli ta' x'issa tilbes. F'idnejja. Le? Se tagħmel? Ġenna naġġaw nkunu tfal. Sfejna, sfejna. Mela ħanarakom Coming from Hawaii. Hawnhekk għandi l-iktar waħda żagħżugħa fiż-Żurrieq. Kemm għandek żmien? 94. Alla jbiekek. Għaliex x'tagħmel kif żammejtek? Xejn ma nagħmel. Jagħmlu bil-tfal. Dik ta' Olivia Newton-John. Għad jien. U aħna Three Sisters, Sara hi. Min 10. Għaf għandek brimba ġo rasek u? Naf, dik biex imbezza n-nis. Min jibza Inta xiex li jibsa? Ta' fjuri. Ta' ġnien. Ta' ġnien għanna bżon, nerba ġonna. U da kollox mid-Daycare Center ta' Żurrieq bħalma jgħidu dejjem ibqaw hemm u ibqaw ħossukom tfal. Veru int kemm għandek żmien? 66. Għadli 16. 16. U issa, sinjuri, ħammorru f'triq oħra Maltija. Ħammorru fil-ħamru, batna lil-Daniel, batnih liebes ta' astronauta għal daw l-jiem tal-karnival. Niskużaw ruħna li m'għandux helmet għax il-helmet kbir daqshekk biex joqgħod rasu s'issadna ma sibniex. Jekk taraw xi wieħed ibatulna. Illum il-ħadd 23 ta' frar fi triq il-kbira San Giuseppe jibda il-karnival! Tħobbu ħafna karnival? ħafna. Prosit, vera sabiħ. Tħobbu ħafna karnival inti? Iva. U inti tilbes kostum wieħed il-karnival kollu? X'għamiltu? Għamilna karrum għax namlu fundraising. Għal xiex? Għax ħansifru. Tħobbuh il-karnival? Ija! Tumu tippreparaw għalih? Ija! U x'inhu l-karru għajdin nafti? Fuq il-karnival, ovvjament, u dawn huma xi affarijiet li aħna milna. Per eżempju, hemm paper mache u pinġejna wkoll.
lura fl-studios ewlenin tagħna. Wieħed għandna studio. Ija, ma tinstema ħjar. U tkabbarhom ta' ħalli jiġrilna bħal ta' sofritu marru tal-vat waqt is-service. Ukoll ġewni tal-vat waqt is-service riduni nagħmel Z reading u hekk jiena għattilhom ejja wissa u nagħmlilkom Z reading. Minna l-jom jagħmel ħafna flus miskin. Smajta di, jew smajta, hekk jekk tistemela studio wieħed, anzi daqqas studio. Biċċa, kantoniera. Ej dik kustom tajjeb. Xiex. Nilbes tal-vat tal-karneval. Kif għalibes tal-vat? Ikolli teg. Nejdu minn tal-vat. Qed jgħid għalija l-imbezżan nies bil-kostum tiegħi. Jew qed tgħid għalija. Il-lejla ħudu paċenzja kull ma fejn sejr. Naħseb hekk indur il-karneval. Ippanċjaw kollox il-lejla, ippanċjaw kollox. Dejjem ippanċjaw kollox.